Mistidna tijaj Lejla għandi koppja ħbib tijaj. Nistaw nejdu il-liltaqaw grazzi għal-medja u l-istess medja qarbitom lejn it-telespettaturi b'mod il-lum kulħadd jaf li fi tal-ġranet oħra dawn it-tnejn se jingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ. U dawk li ma kinux jafu, ekku, se tkunu tafu propju il-lejla. Grazzi għall-intervista li għandi ma' Wejna Kwelina u ma' Andrea Marie Pollakko. Inselmilkom. Inselmulek, tajib. L-axħar li kelli koppja fil-program kien fjum San Valentino, fej kelli lil Gordon u lil Jolie. U dakin għarat, kienet pjanata għat lejl-axħar tal-program, lejl-axħar ta' sensiela, nistiden lil Wayne u lil Andrea. U ġiet vera bċekka li jumejn oħra intom se tingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ u nirringrazzjakom li minkejja l-impenji kollha li għandkom deċidejtu li tqattaw dawn il-ftizzijat importanti wkoll għall-ħajja tagħkom issa l-kapitlu ġdid ukoll magħna u ma' telespettaturi tagħna. Wayne, Andrea, tistgħu tidħlu f'xuxin ukoll jisna qattilkom jisna qegħdin is-salott id-dar. X'ġibitkom lejn il-medja? Ħanibda minnek, Wayne. Jiena dejjem kienet xi ħaġa ta' li naspira liha. Ġifi meta konti sekondari, konti mmur il-kollet Sant Augustine u fil-klassi miegħi kien hemm grupp ta' studenti li dak iż-żmien kienu ntażlu biex jieħdu sehem fi program fuq l-istazzjon nazzjonali. U hekk isek u mbagħad isek tibda tara li sħabek involvu ruhom f'dawn l-affarijiet bħal drama, media. Għadu involuti l-lum ġurnata jew? Le, ma tantx. Dan kien sar proġett mill-istazzjon nazzjonali dak iż-żmien. U kienu ntażlu xi studenti. U kienu ħbib tiegħi, tifhem? Ma bagħad jisni bdejt ninvolvi ruħi fil-medja fejn minn daw, fl-istazzjon fejn naħdem jiena kien hemm grupp, jiena kont parti minnu. U bdejna mixjin, jiġifieri radju, televiżjoni, jiġifieri tibda tinvolvi ruħi f'ħafna programmi. Illum il-ġurnata sar ix-xogħol lejxin tiegħi, jiġifieri. U jirnexxielek tagħmlu bħala lejxin tiegħek. Eh, sili 10 snin. Ma kienx faċli dejjol li tagħmel dan ix-xogħol lejxin tiegħek. Niftakar fil-bidu kien hemm nies li ilhom ħafna fuq il-mezzi tax-xandir u kien jgħidu li pereżempju dax-xogħol ħobb jaxir tagħmlu ħi, imma mhux li jkun lejxin tiegħek. Żommu bħala passatemp, żommu bħala hobby. Dak iż-żmien jisni kont nara ngħid imma jiena kif nixtieq li nidħol f'dan ix-xogħol u ħadd ieħor qed jgħid li din m'għandix tkun karriera. Imma mbagħad isek jien tip ta' persuna li f'dan ix-xogħol nipprova nagħmel minn kollox. Jiġifieri jekk irid nipproduċi tallim nipproduċi, jekk jien tiddariġi tiddariġi, jekk editing teditja, jekk tisbor riklami tisbor riklami. Allura jisek minn hawn minn hemm dejjem kampanja kieku naħseb qajt li nippreżenta biss naħseb iwa, naħseb kelli nija fax mhux kull skeda jkollok programm. Ekku, vera. Andrea, minnaħa tiegħek. Fil-verità qatt ma kont esposta fil-medja, ma darba vviċinawni biex nagħmel programm fuq ir-radju u ħadd iċ-ċans. U fil-verità minn hemmhekk iltqajt ma' Wayne tru dak il-programm. Waqt dak id-drive time kontu Le, fil-verità jiena konna nagħmel programm ma' preżentatur ieħor. Darba kena photo shoot għal dal istess program. U jina konti inkarigat li nżomm l-iskeda ta' minn ġim imma ġiex. Photo shoot. U dakken għaru għal il-mobile mal-art ta' ġentlom li ju għajn ġabaru li minn mal-art kien hemm ħadd ieħor ta' saqsini kif sejra xogħol kont għandi kemm bdejt naħdem fil-karriera li kont għażilt jiena. U middera l-wajn interessajtu. Apart minn hekk, nista' ngħid li l-lum il-ġurnata għandi toma ikbar ta' xi ġifieri tkun espost fil-medja, naf xi ġifieri tkun lura l-kwinti, ġifieri naf ix-xogħol li jirkiedi li tkun fil-medja. Oġbok. Ġobni u nisapporti għal-Wayne għax naf li hu l-karriera tiegħu għandu passjoni għalija. Jilkom rajnikom, smajnikom fuq ir-radju bid-dak id-drive time, sajf li għadda, minn sejri zbaljat, u bħalissa konna għedin segwukom u kull nhar ta' sebta li kontu ta' qed flimkien Andrea mek kella rwol ukoll fejntejn ħafna lil-Wayne fil-programm. Għax Andrea meta ltqajna ma kienx tafni jisni fil-produzzjoni, ġifri x-xogħol tiegħi huwa xogħol relatat mal-medja ġifri fil-ħajja ta' kuljum. Imma mbagħad meta jkollok programm taf int l-istress u l-ġen u l-preparazzjoni jiżdidu iktar. U meta ltqajna jiena u Andrea ma kellix programm f'dik l-iskeda jiena, allura kont iktar relax. U mbagħad kien wasal żmien light u kont iddeċidejt li nagħmel dokumentarju ma' s-sorijiet tal-klawsura. U Andrea qalt li qed tista' tivvinta tra nixtieq vera nagħmel dokumentarju ma' s-sorijiet tal-klawsura, morru hemmhekk niffilmjaw u mbagħad hemmhekk disa bdiet tifhem.
Dejn nifhem wejn minnu. Kif jaħdem. Kif jaħdem, preċiżjoni kbira, ma tistax ta' tiddubbina li ma jirranġajiex, jiġifieri. Mbagħad iktar u iktar f'Ottubru li għadda meta beda il-programm Strada. Strada. Hemmhekk fim tiktar jiġifieri meta jkollok programm fuq spend twila ta' żmien. Dan kollu għaddej. U bdiet ukoll ir-relazzjoni tagħkom flimkien, ta' minn nispeċifika minn hawnhekk, għax kelli ħafna mistaqsijieli, it-tnejn li huma kienu single meta bdiet ir-relazzjoni. Tifmuni, għalfejn ngħidlek. U għaddieħ bix-xogħol ma fl-istess ħin tom iddeċidejtu li tagħmlu erusija vera qasira. Għax kontra dak kollha li nisimgħu seba' 8 snin 13 sena. Li ġara jisra. Kemm wara kemm. Wara jisra sena. Wara kemm iddeċidejna li niżżewġew. Kemm ilkom flimkien ġifieri. Għalhekk flimkien minn xhur flimkien. Love at first sight, ma ta' vera. Lejt Andrea ġiet f'perjodu li blaqgħat mistenni. Ġifri. Ma kontx tfittex. Naħseb kieku ġimgħa qabel ġi xi ħadd jgħidli pereżempju isma' jkun ikollok tibda relazzjoni, tibda konna jgħidlu le tivvinta li x'tfajliet bħalissa tivvinta li x'rabta. Imma nwaqfek vera hekk kien jgħid. Għaliex jiena kont fil-kumpanija tiegħu meta kien single reġa' u meta konna ngħidu lu hija sa musa kemm. Le ma rridx żgur ma rridx bħalissa. Ma rridx irdit kont ngħid fil-fatina meta. Fifa konna naħsbu li qed jitbinna. Meta fil-fatt hekk kien. Le. U Polet, Paula, tal-ikarin. Paula, selbu. Polet, fil-fat, xastu tanna l-ewel dejt. Għax l-għumej konna bdejna t-kelmu f'xi settembru. Għax jenu fil-verita, li l-għumej ma konċ nafu. Jilla konna fil-li għandu programmi fuq televizjoni. Fil-verita ma konna naf xejn. Ma segwi. Għax Andrija ma tanċ segwi. Ma segwi xe l-televizjoni. U bdejna t-l-sħabi, bdejna t-l-lummi, għadli għara, għadu kem prezenta programmi lux, għatla għet, tal-għara għasnaf. ċarru kazu. Ġeri għasbis kelli jidija ta' dan wien minnu. Għadajn t-kelmu, meta kien stidinni l-ebel darba biex noħorġu. Insert taqrib il-birdej tijaw. U ċar batit li polet l-għasbis nafa. Għatli hu paċenzja ta' għatli għatli kanċella għatli xandu surprise part għatli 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 proza ta' xkien minn invit li jiena żgur musen neħħih wara tixtaqgħu għandhom għax vera sabiħ. Artistiku ħafna. Hemm mumenti ieħor li semmu l-vjaġġi bej Huddingly u l-Kalkara. Bej Huddingly u l-Kalkara, l-West u l-East intom issejħulhom. Dik għaddejna minn llum dejjem. Fil-fatt il-logow tagħkom huma żewġ vjaġġ li jfakru l-West u l-East. Kemm kienet ta' skariċċa lilkom din is-sena tilgħin u niżlin minn Huddingly għall-Kalkara. Ara fil-verità Malta mkemmu l-bot. Ġifieri, imma mbagħad meta jkollok ħafna impenni, speċjalment daw l-aħħar ġimgħat pereżempju jkollok l-affarijiet u l-impenni tiegħek tat-tiex, ġili pereżempju mhix xogħol trid tinżel id-dar iġib sempliċement alziet pereżempju biex imbagħad terġa' titla' Huddingly ngħaddiha l-Andrea minn Huddingly irdu mmorru għandna fil-ħajjat bih. Allura ġifieri tara anke sempliċement biex ġejna hawnhekk, ġifieri jien bil-Kalkara kelli ngħaddiha għall-Andrea Huddingly minn Huddingly terġa' tinġi l-istudio sew, ġifieri trid taħsibli naqra qabel. Dik saqsti għal wejn qalbidu li kien l-ewwel darba nfatt li mbagħad iddeċidilna noħorġu. Iwa dik tajba kienet. Nallem ħal-qormi u ħada li jinqormija. U għalli ħan il-ġi għalli kelli għetlu għin, għetlu laħjar, għetlu eżat ta' ġentlum li ju. Għalli ħan il-ġi għalli għalli għetlu għin, għalli għahjar nil-taqaw il-post fej miftemin. Għalli u li għalli ħan il-ġi għalli għalli għek kandu jkun. Għetlu għin, għetlu għajalija. Għalli fejtu għetlu Huddingly għalli il-laħu għalli. Il-familja tiegħu kollha jitqgħu bih għalura xi sejħad tassa. Kalkara għal Huddingly, Huddingly għal taslima lura. Tul tidraħ. Jiena ta' ninżel intla. Però jekk hemm xi ħaġa li jinvera tħakt waqt li kont qiegħed l-Awstrija issa dan l-aħħar, hija l-post li tela wejn. Wejn telaq esmawa ti. Xi ħallu lilu jgħidha. Di veri ba. Mela jiena minn Huddingly għandi naqra ta' problema żgħira li jisni ma nafx nikkalkula l-ħin, pereżempju mill-Kalkara jekk tgħid l-isma. Ejja ħalluqa pereżempju naf li għandi pereżempju naf kwarta bot. Kwarta żgħira. Minn Huddingly wara dawn is-sura xorta għandi ma nikkalkulax. Insomma, x'xogħol nitlaq normali jiena.
U n-nepoti tiegħi kien sejjer jara l-Eurovision għax fanatiku kbir tal-Eurovision, sejjer jara l-Eurovision. Vienna, Aiden. U naf li kellu l-flight titlaq fis-7:05. Ejna tlaqt fis-7 minn ħaddingli. Mela, inti tlaqt minn ħaddingli għax-xogħol. N-nepoti Aiden telaq minn Malta. Fis-7:05. Kważi kważi jgħin jgħidu fl-istess ħin. Inti kon ġej il-Marsa. Ekku. N-nepoti sejjer l-Austria. L-Austria. U kif wasalti su triq prinċipali tal-Marsa li kulħadd jaf kemm ikun hemm traffiku. Jien fil-ħin ta' traffiku naf il-ħażin imma ħanejda ma iċċekkjajt naqra Facebook hekk. U dara li kull min kien fil-flight ma n-nepoti just landed in Eurovision land, just landed in Vienna u jina għadni ma wasalx. Ma, ġifiri n-nepoti frustrazzjoni. Mux tabxej, frustrazzjoni. Minn ħaddingli għal-Marsa, iddum iktar minn Malta għall-Austria. Kienet okkazjoni partikolari, ta' ġifiri mux kull-jum. Ma dik hija frustrazzjoni li xikultant l-Andrea fil-ħodu nibdila. Unek ta' minna mluħ l-appell. Daw kolla li jistaw jużaw il-mezzi pubbliċi, jużaw il-mezzi pubbliċi għal-inqas innaqsu minn dan il-ħafna traffiku zej. Għandna ħafna xi ngħidu, però il-ħin tkun limitat ħafna. Nixtieq kumment kważi tal-aħħar minn għandkom. Wejn inti personali tħobb ħafna l-istabilità? Iva. Andrea, inti personali tħobb ħafna l-familja. Jiena rajt ħaġa komuni bejnietha xogħol kollox il-familja meta jkun hemm relazzjoni pożittiva tagħti wkoll sens ta' stabilità. Jista' jkun lil dan waslek wejn biex fi żmien ta' qasir tipproponi lill-Andrea biex tiżewġu? Ma kienx hemm messaġġ proponiment uffiċjali, ġifieri ġiet b'mod naturali ħafna li jiena u Andrea niżżewġu. Ma jien ħajti aħjar nipprova ġifieri li kollok xi ħaġa stabbli li taf fejn trid tasal għaliex inkella jisek hekk qatt ma ssib sieqek, ġifieri jisek dejjem qed tażaq fl-ilma. Ġifieri jiena jekk tgħidli pereżempju kif tixtieq tkun minn 10 snin oħra ngħidlek. Imma xi affarijiet lemmu la ħżiena ħajmorrulek, ta' ġifieri taħsibx li kollox. Imma dik il-ħaġa li jisek ma taf se jiġri għada. Ngħix għallum jiena, ġifieri mhux xi wieħed li noqgħod nippjana ħafna affarijiet, ġifieri jien anke ġieli biex insiefer, pereżempju jiena f'anke honeymoon, pereżempju kienu ħadd jgħidilna isma' fejn ħadd morru honeymoon, issa naraw, issa jgħaddittix. Dak ċertu affarijiet li għandek. Imma mat fil-ħajja ta' kuljum inħobb li nkun stabbli, ġifieri naf fejn qiegħed, ġifieri anke m'Andrea wara fl-ewwel ftit jiem, imma bagħad isma' jekk xi ħadd tisaqsini jekk nixxarru sew li x'inwieġbu. Għax ġifieri Irrit inkun naffejn qiegħed. Irrit inkun naffejn. Irrit inkun naffejn qiegħed. Andrea, minn ħadijak il-familja u din l-istabilità sa' f'dir-relazzjoni ma' wejn? Fil-verità naħseb l-istabilità ma' wejn ġiet mill-bidu. Meta taqra ċertu input, ċertu enerġija u wejn konsistenti. Il-klim li kien jgħidli fil-bidu għadu jgħidhom sal-lum u mhux klim biss, imma fil-verità b'intem jista' jinbidel. U l-klim jaqblu mal-azzjoni. Dik u l-azzjoni fil-verità kemm jiet ikas u l-familja l-istess. Inti għallima naf li għandek ħafna tfal tisegwuk illum u l-familjari min jaf kemm dejjem hekk ikun jixtieq. Fiċċuni ħafna ta'. Sellmilhom minn hawnhekk. Ekku, xejri l-għom, jittam jnejdu għadi li Andrea mistħija ħafna. Għajn u koll, karratu tijaw mistħi, ma fil-program tal-lum irna xina. Le jindi mek jitkun għat kellimni u għek, imma jek ma tkellimnix, per eżempju, kum għan kellimnix l-għura, li tijet kemmu stramp, per eżempju. Nifmek għax jinn mistħed. U jħed minn dawni nipbuxja. Nittam għan jitħobbu l-qari u koll, u bħala għalli. Mux jek nipromuvi u koll. Bnidem li dejjem tamil program interessanti u dejjem topics interessanti għafna nimmen. Għafna mill-li dejja t-ġibu m-koll mill-qari li tkun qiegħed taqra, jekk xejn online. U għandna żewġ kotba għalikom, grazzi għal-Agenda Bookshop. Għandna dan l-iktieb jismu Black Eyes, kitbitu Becca Fitzpatrick. Żewġ tfajliet jibdew avventura fil-muntanji. Interessanti ħafna dan l-iktieb għal minn ħobda xejn thrillers. F'daqqa waħda jsibu ruħhom mitlufin, jsibu kien f'kabina okkupata minn żewġ ġuventur. Ma jdumux ma jiskopru li dawn huma irġiel perikolużi u minn hemm tibda t-taqtija biex jaħarbu meħdejhom f'nofs tal-lejl u fil-ksieħ tal-muntanji għalhekk Black Eyes għaliex fidlam u bieg dak is-silġ kollu madwarhom, mela araw daqsxejn minn iħobb dan il-ġeneru ta' thrillers. Imbagħad hawn ktieb interessanti ħafna li vera xtaqt naqrah jien qabel ma ntijulkom imma forsi. Dak wista fil-għand l-aġenda wkoll jismu The Truth About the Harry Kubert Affair. L-awtur Sam Taylor joffrilna traduzzjoni għall-Ingliż ta' wieħed mill-aktar kotba popolari ta' żminijietna miktuba mill-pinna tal-Franċiż Joel Dicker. Semorru fl-1975 fejn jinsab il-ġisem bl-ħajja ta' Zazua Nola, x'wassal għall-mewt tagħha u x'involviment kellu l-awtur Harry Kubert. Jifieri storja kważi vera
Imma miktuba minn pinna ta' Joel Dicker. Għaxi noħobbom n-serju, vera jew kważi vera. Ja, kważi vera, ma l-għura xaħġa, xaħġa. Solvenja u kol. Solvenja u kol. Jina ħanitlobkom biex tibqgħu magħna. Se jkollna kantant il-żgur segwejtu fil-karriera tagħkom, se jkollna Fabrizio Faniello li llum se jtina u kol b'mod esklusiv għal dar program żewġ singles ġodda tiegħu u kol li bħajse huma parti u kol mill-kampanja tal-Karitas. Apparti minn hekk imbagħad se mmorru madwar il-mejda fejn ikollna d-diskussjoni fejn jingħaqdu magħna ngħixu su fjewna għad-diskussjoni. F'dan il-programm li